William Saliba ta' 61 sena minn Binġemma ilu sa mill-2007 jipparteċipa fl-isfida tal-Life Cycle u għalixjaħ persuna li se tipparteċipa din is-sena. Din l-inizjattiva bdiet fl-1999 u l-flus kollha li jinġabru jintużaw sabiex titjieb il-ħajja tal-pazjenti fir-Renal Unit, pazjenti li jkollhom imorru l-isptar aktar minn 3 darbit fil-ġimgħa minħabba problemi fil-kliewi. Ftit qabel iċ-ċiklisti ħallu Malta l-isfida ta' din is-sena, William irrakkontalna kif kienet l-ewwel esperjenza tiegħu fl-isfida tal-Life Cycle 6 snin ilu. L-ewwel darba tkun iktar avventuruża għax imbagħad l-oħrajn speċi tafal xi ġdieħel. Però kellna inċident ħellu hemm kien daħal anka Aleħfilu Guido De Marco fej meta ġejna biex naqsmu l-border mill-Rumanija għall-Ukrajna daw żammewna minna xi 4 sigħat u nofs. Għax sempliċiment ma jgħaddux roti mill-border. Għallu nabbu kollox fuq trakk u għaddu. Aħna dik irridu naqtfu, dik hija l-qofol ta' kollox. Din is-sena l-parteċipanti se jagħmlu 2000 km bir-rota minn Minsk fil-Belarus għal San Pietruburgu fir-Russja. Dan kollu jrid isir f'10 ijiem bejn it-19 u d-29 ta' Awwissu u semma wħud mill-isfidi li jkollhom iħabbtu wiċċhom magħhom iċ-ċiklisti. Eżempju fl-Awstralja fl-ewwel jumejn waqfunna 10. L-ewwel ġurnata kellna tela papali, qatt ma sibna bħala. Tieni ġurnata naqtfu ġoxxi fix-xej fil-gravel qed tifhem. Allura psychologically tkun preparat għal dan il-ħasila. Semma wkoll is-sagrifiċċji li jkollhom jagħmlu ċ-ċiklisti. Għandek xi 4 xhur titrenja, qed tifhem. Jiena noqgħod naqra lura ma mbagħad l-esperjenza tagħmel tajjeb għax mhix it-taħriġ biss, psychologically wkoll tkun preparat. U spjega x'għandu jagħmel kull min interessat illi jipparteċipa fl-isfida tal-Life Cycle. Jista' jagħmilha kulħadd. Jien għandi 61 sena. L-ikbar wieħed, okay? U jekk nagħmilha jien jagħmilha kulħadd. Jekk titrenja, tifhem u tiffollowja il-programm, l-instructions, tista' tkun beginner. Għax f'4 xhur ħadd tiġi tajjeb daqs l-oħrajn. Jerome Caruana Cilja għal Net News.